Is-sitwazzjoni fil-Gargur għandha tittieħed bis-serjetà għal benefiċċju tan-nies tal-Gargur li jivvutaw b'maġġoranza għall Partit Nazzjonalista. Iddikjara dan is-Sindku Nazzjonalista tal-lokalità tal-Iklin Dorien Xiberras f'kummenti li tal din il-Kamra tal-Aħbarijiet wara laqgħa tal-Kunsill Reġjuni Lvant li approvat il-mozzjoni favur id-demokrazija fil-Kunsill Lokali tal-Gargur, ippreżentata mis-Sindki tal-Partit Nazzjonalista. Bis-Sindki tal-Partit Laburista jivvutaw kontra l-mozzjoni favur id-demokrazija. U kien propju għal din ir-raġuni illi s-Sindki tal-Partit Nazzjonalista għażlu illi joħorġu mill-laqgħa. Ħassejna l-bżonn illi noħorġu mill-laqgħa għaliex inħossu illi mhux biss xejn hawnhekk biex niddiskutu ngħidu dak li ngħidu mbagħad jibqa' kollox għaddej business as usual, imma nħossu illi din il-materja rridu nagħtuha l-importanza a benefiċċju tan-nies tal-Gargur għaliex propju huma n-nies tal-Gargur li ġew skartati minn dak kollu illi ġara f'dan l-episodju. Is-Sindku tal-Gargur qaltilna illi hija logħba bis-siġġijiet. Aħna nħossu li mhijiex logħba bis-siġġijiet imma hija vot ċar tal-poplu tal-Gargur li jrid jagħżel liema manifest elettorali irrid jagħtwa fil-lokalità tiegħu. Fil-laqgħa li saret il-ħamis fil-għaxija kien spjegat li l-ħtif antidemokratiku tal-Kunsill Lokali tal-Gargur mill-Partit Laburista kien għad-detriment tar-residenti tal-Gargur fejn kien elenkat ukoll li l-ħtif tas-Sindikat tal-Gargur imur kontra l-prinċipji tad-demokrazija għaliex ir-rieda tal-maġġoranza tal-poplu ġiet totalment injorata. U huwa propju għalhekk li Dorien Xiberras fisem il-kumplament tas-Sindki Nazzjonalista tenna illi l-Gvern għandu jsejjaħ elezzjoni fil-Gargur immedjatament sabiex id-deċiżjoni tmur lura għand ir-residenti tal-Gargur. Kif tgħid il-mozzjoni, il-Reġjun il-Lvant irid jagħmel pressjoni fuq il-Gvern ċentrali sabiex isejjaħ elezzjoni lokalizzata fil-Gargur ħalli jkunu n-nies tal-Gargur illi jiddeċiedu dwar min irid imexxihom għal ġid tagħhom stess. Madankollu meta affaċċjata bil-mistoqsijiet minn din il-Kamra tal-Aħbarijiet is-Sindku Laburista tal-Gargur Maraja Meli ħarbet għal kollox milli twieġeb dwar jekk hux se tkun qed tippreżenta provi konkreti li jissostanzjaw l-allegazzjonijiet tagħha fil-konfront ta' Helen Gawci. Dan fil-waqt li viżibilment skomda ma weġġbitx dwar il-fatt li hi ma tgawdix il-fiduċja tal-maġġoranza tan-nies tal-Gargur. Għandek provi konkreti li jissostanzjaw l-allegazzjonijiet li inti qed tagħmel għal-inqas ħaturjomna l-provi li għandek? M'għandi xejn iktar xi nżid ma li għattem ġew, grazzi. Ma konx li m'għandekx il-maġġoranza? Inti qiegħda Sindku m'għandekx il-maġġoranza tal-lokali tal-Gargur. Diġà spjegajt hemm ġew, tajt il-kummenti kollha tiegħi. Fil-bidu ta' Mejju ta' din is-sena tresqet mozzjoni kontra s-Sindku Nazzjonalista tal-Gargur Helen Gawci, illi sarfet fil-ħtif ta' dan il-Kunsill Lokali mill-Partit Laburista. Dan minkejja li propju sena ilu n-nies tal-Gargur ifutaw b'maġġoranza qawwija sabiex Sindku Nazzjonalista tkun fit-tmum ta' dan il-Kunsill.